Il-lif tal-kwarantina għandu jitħallas kollu mill-gvern. Il-gvern għandu jagħmel tajjeb għal 50% tas-salari. Għandu jidħol mas-settur bankarju biex jiġu posposti il-ħlasijiet fuq self. Dan fil-waqt li għandu jinħoloq pakkett ta' self ġdid fejn fl-ewwel 6 xhur ikun hemm moratorju tal-ħlas u r-rati tal-imax ikunu l-inqas possibbli. Dawn huma uħud mill-proposti li qed irressaq il-Partit Nazzjonalista sabiex ikunu mejjuna il-ħaddiema u n-negozji f'dan il-perjodu tan diffiċli għal pajjiżna. Waqt li kien intervistat fuq Net FM, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sostna li l-għajnuna li qed jgħid li se jagħti l-gvern mhix biżżejjed biex inserħu ras il-ħaddiema u nagħtu support lil min iħaddem. Għandna gvern illi l-ħaddim abbandunaħ, l-ħaddim qed jgħidlu s-santi għal-rasek għal-rieħek fl-ar perjodu il-pajjiżna ħajara u l-negozji qed juri illi laqqas biss jaf kif taħdem l-istruttura soċjo-ekonomika ta' pajjiżna. Adrian Delija qal li dak li kellu jkun mini budget tal-gvern mhuwiex biżżejjed huwa ferm il-bot minn dak meħtieġ biex nevitaw it-telf tal-impjiegi u nagħtu s-sapport meħtieġ lil min iħaddem. U insista li n-negozji jeħtieġ li jkollhom l-ossiġnu meħtieġ biex jibqgħu jaħdmu u mhux iġorru il-pis waħedhom. U l-proposti tagħna intlaqgħu qed jissemmew, qed jiġu embraced u qed jagħmluhom tagħhom il-korpi kostitwiti minn ħaddem il-ħaddiema, eċċetera, biex insalvaw l-impjiegi, insalvaw il-postijiet tax-xogħol, ma jkollniex sensi, ma jintilfux jobs. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkun il-vuċi tal-ħaddiema Maltin u Għawċin biex ikun hemm serħan il-moħħ f'dan iż-żmien ta' kriżi. Proposta wara l-oħra illi tkellimnihom, iddiskutejnihom, nafu illi l-imsieħba soċjali kollha qed jaraw dan il-pakkett illi qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista bħala tajjeb, imma rridu inwasluh lin-nies, irridu niddibattuh fil-Parlament. Sallum għadna qasanna abbozz wieħed liġi waħda illi l-Gvern qed iwassal biex taħdem il-Parlament. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sqar li l-ħaddiema u min iħaddem għandhom bżonn miżuri ferm iżjed ambizzjużi minn dawk imresqa mill-Gvern biex itaffu id-batijiet fl-immedjat imma li jaħsbu wkoll fit-tul. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista matul dawn il-ġranet kien proattiv u ressaq proposti konkreti. Adrian Delija ringrazzja lit-tobba u l-infermiera li ta' kuljum qed jissagrifikaw ħajjithom u magħhom numru kbir tal-professjonisti oħra. Iżda sfortunatament għandna gvern li mhu qed jagħmel xejn biex jipproteġi lil dawn il-ħaddiema f'dan il-perjodu daqstant diffiċli.